Il-kirurgu Albert Fenek iddikjara li l-Awċin se jkollhom sptar tal-aqwa kwalità b'xejn. Saħansitra qal li fl-aħħar ġimgħat intqalu ħafna affarijiet li mhumiex veru dwar se jiġri f'dan l-isptar. Il-Professur Fenek qal dan waqt il-programm Għandi xi ngħid, fejn fih kien mistoqsi dwar is-sem tiegħu fil-proġett ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat li se jibdel l-isptar San-Luqa u dak ta' Għawdex. Fil-programm Fenek għamilha ċara għal aktar minn darba li kien il-privat li għażel lilu biex iwaqqaf l-isptar tal-kardjoloġija fih dan il-proġett. Sostna li l-Gvern m'għandux jieħu mertu tal-għażla tiegħu. Fil-fatt il-Gvern għażel il-Vitalis Health Group biex imexxi proġett ta' 200 miljun euro u dawn għażlu lil Albert Fenek. Fenek ikkonferma li wara din l-għażla u kellem lil kap tal-partit minħabba l-kwistjonijiet li kien hemm brabta ma' dan il-proġett, partikolarment tal-isptar ta' Għawdex. Ovvjament meta avviċinajt il-kap tal-partit jien għax peress li jiena membru parlamentari u kien hemm din l-ixu tal-isptar ta' Għawdex l-iktar, mhux ta' St. Luke's. Però l-isptar ta' Għawdex imdax li nasem hemm ħafna miżinformazzjoni. Għax l-Awċin se kollhom star ġdid, kollox b'xej l-istess, però se kollhom star ġdid, ġifieri m'hemmx mhux se jkun hemm problema bit-trattament tal-Awċin u għandhom iħallsu jew affarijiet hekk. Daw kien miżinformazzjoni. Id-dikjarazzjoni ta' Fenek tistona ħafna ma' dawk li qalu Busuttil u l-kelliema tiegħu fl-aħħar ġimgħat. Saħansitra Busuttil qal li qiegħed fidlam. Intant illum li qiegħed f'pożizzjoni li jagħti aktar tarif dwar il-proġett, Fenek tkellem ukoll kif dan ser jiġbed lejn Malta turiżmu ġdid, dak mediku. St. Luke's se jkun sptar privat kbir u ma tix tkun bozza telef biex tara li mhux se jgwadanja, mhux se jagħmel il-business fuq il-poplu Malti biss, da qed jimmiraw biex jattiraw ħafna pazjenti minn barra. Infatti diġa għandhom kważi taftejn jew assoċjazzjoni ma' kumpaniji Amerikani u ma' Red Cross biex joffru is-servizzi tagħhom ma' Malta. Jiġifieri dan se jkun medical tourism se jkun l-ewwel u l-ikbar input tal-istar u ovvjament il-Maltin se jgawdu minnha wkoll. Fl-aħħar ġimgħat dwar dan il-proġett ma qata' xejn in-negattiviżmu ta' Busuttil. Bil-Gvern wieġeb li dan se jibdel il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna filwaqt li assigura li l-kura l-Maltin se tibqa' tingħata b'xejn.